Uffiċjali tal-ħabs li f'dawn il-jiem tkellmu ma' n-nazzjon żvelaw kif fit-taqsima forensika li taqa' taħt ir-responsabilità tal-ħabs u li tinsab fl-Isptar Monte Carmeli hemm abbużi u laxkezza kbira tant li impenta ħafna priġunieri li jagħmlu minn kollox biex jintbagħtu jservu s-sentenza li jkollhom hemmhekk. Jirriżulta li grazzi għan-nuqqas ta' interess mit-tmexxija preżenti tal-ħabs, fosthom ta' persuni bħal Mariella Camilleri, l-aġent direttur tal-ħabs, Xavier Lija li jokkupa l-kariga ta' Correctional Manager u Robert Edmondson, l-Amerikan suppost kwalifikat li responsabbli mis-sigurtà li qajra jidhru fil-Forensic Section, kull ma jmur l-abbużi u l-laxkezza qegħdin ikomplu jikbru. Aspetti inkwetanti ħafna f'din it-taqsima u dak tas-sigurtà fejn hemm min jiddeskrivi s-sitwazzjoni bħala waħda ta' sigurtà minima għall-aħħar jew kważi ineżistenti. Tant is-sitwazzjoni hi waħda rilassata li jipprassi regolari wkoll li l-priġunieri jitqabdu jaslu l-karozza privata ta' ċertu uffiċjali tal-ħabs. Naturalment dan ma jsirx ta' xejn għaliex imbagħad tali priġunieri jkollhom il-benefiċċju li jkollhom visti aktar spissi mill-qraba tagħhom. Jirriżulta fil-fatt li ġieli kienu osservati każijiet fejn priġunier partikolari kellu saħansitra 3 visti f'jum wieħed biss.